Insellimlek Fader Walter, grazzi li qiegħed hawnhekk magħna din l-intervista qasira fuq il-brevjar. Mhux verek din it-talba sabiħa universali tal-Knisja Kattolika u li illum il-ġurnata nistgħu ngħidu li għandna f'idejna il-verżjoni tal-app fuq l-application li wieħed jista' juża fuq il-mobile jew it-tablet. Qabel konna nużaw il-verżjoni stampata, ma' żmien snin ilu ġiet il-verżjoni tal-Lycos kif ħafna jsibuha fuq il-website, illum għandna l-application. U allura l-mistoqsija tiġi waħda. X'inhi d-differenza bażika bejn dik tal-website u l-application li għandna f'idejna? L-application m'għandekx għalfejn connection mal-internet. Jiġifieri għandek tista' qed tiġġorra dejjem miegħek, anke kisifer barra mhux għalfejn tagħmel data connection għax għandek kollox miegħek offline. Dik wieħed mill-prinċipi li ħdimt bihom jien. Imbagħad għall-istituti reliġjużi l-app tik anke l-opportunità li żżid it-talb personali tal-istitut tiegħek ġewwa l-app. Ħafna mir-reliġjużi bħalna pereżempju għandna t-talbiet li ngħidu jew qabel jew wara l-uffiċċju divin. U l-app tagħti il-possibilità li jkunu inklużi. Apparti dan, tista' wkoll tiċċelebra diversa qaddisin. Is-sistema ta' Lycos qed jimxi fuq il-kalendarju universali tal-Knisja, tal-Konferenza Episkopali u dawk il-qaddisin proprji tagħna l-Maltin u l-Ħawċin. L-app tinkludi anke l-qaddisin tar-reliġjużi bit-talb proprju tagħhom. Dan hu vantaġġ ieħor. Vantaġġ ieħor hu li tista' tkabbar il-font kemm trid, mhux biss tiżżumja, meta tiżżumja it-tekst jaqbiżlek il-barra mbagħad toqgħod iċċaqlaq biex tara t-tekst kollu. L-app tiżżumja lek il-font kemm trid u tkabbarlek il-font u allura jirrapjalek mal-iskrin. Dak hija komda ħafna. Alright, fuq il-website kemm hekk niżel il-PDF u kemm hekk tara mill-website, ħafna drabi tkun trid tiscrollja biex hekk inti wasalt f'parti tal-ġurnata fil-għaxija, pereżempju, l-app kif ħataħdem bl-istess mod? L-app ħajkollok għandha menu fuq, min inti tikklikja tifħir, pereżempju tmurlek mal-ewwel fit-tifħir. Mbagħad jekk titkompli bis-salma tal-uffiċċju tal-qari għandek uffiċċju tikklikja fuqha u tkompli l-uffiċċju tal-qabel, ġifieri il-browsing huwa aktar faċli wkoll. Tajjeb ħafna. Mela, kultant it-test u l-paragrafi tas-salmi tal-application il-ġdida mhux bil-fors ħajkun qed jaqbel ma' dak tat-test stampat u tal-website. Għaliex dan? Iva, Glenn, dik kienet diffikultà teknika li sibtu ruħin u naħdmu. Bħala prinċipju imxejt ma' l-edizzjoni stampata. Minkejja dan l-istess edizzjoni stampata salm tqasmu b'mod differenti. Pereżempju fit-tieni ġimgħa nsibuh mod u fir-raba' ġimgħa insibu l-istess salm imqassam mod ieħor. Jien għażilt verżjoni waħda bqajt nuża dejjem dik. Speċjalment fejn jidħlu il-paragrafi hawnhekk qed nitkellem. Il-Lycos qed juża t-tielet edizzjoni tal-Aqda Biblika, mentri l-Brevjar qed juża t-tieni edizzjoni. Ġifieri anke hemmhekk jekk jiena bqajt fidili t-test stampat, mhux se jaqbel il-kliem dejjem ma' dak li mbagħad insibu fil-Lycos. Ġifieri mhux se jkun hemm tibdil liturġiku biex ngħidlek li wieħed jgħid lera mela ħanibqa' nuża t-test stampat jew il-website għax mhux se nkun qed nimxi mal-Brevjar Universali. Le, huma affarijiet tekniċi ta' traduzzjoni jew ta' tqassim ta' formatting. Il-bqija talba ħad tkun sħiħa kif inhi hemmhekk mingħajr tibdil. Tajjeb, semmejt l-ewwel l-istituti reliġjużi. Jiġifieri bħalma nafu hemm il-Brevjar standard kif illum insibuh, kif qed inti tajjeb il-Lycos jimxi ma' dak universali, u mbagħad kull ordni reliġjuż jew uħud minnhom ġieli jkollhom it-talba speċifika tagħhom, talba jew aktar minn waħda jew qaddis partikolari. Dawn l-istituti reliġjużi illum ma jistgħux jgħiduh fuq il-website online, jridu bil-fors jgħiduh fuq dak stampat ma' dak li hu tagħhom. Fl-application di se tkun differenti u jekk hemm istitut reliġjuż li hemm talba partikolari li ma jsibiex, x'jista' jagħmel biex jista' jinkludija wkoll fl-application? Meta ittella l-ġurnata l-app sa turik l-għażliet differenti ta' qaddisin għal dik il-ġurnata u dak li jkun jista' jagħżel waħda jew oħra. Jekk ikun hemm l-app ikollha talb propju, ittella lek it-talb propju skont il-komun li jkun. Jekk ma ssebux ħattella lek il-komun. Ġifieri għal ħafna reliġjużi għalissa
mhux se jsibu talb propju tal-qaddesin tagħhom imma ħataħdimlek il-komun li diġà huwa ħafna. Għalina U jekk reliġjużi. jixtiequ iżiduh dat tal-propju tagħhom, Jekk huma interessati jikkontattjawni jadduli it-test li għandhom u jiena ninkludih. sewa, ġifieri wieħed m'għandux għalfejn joqgħod jaħseb u jinkwieta x'fest illum u x'fest li xleb ħadd issettjalek kollox waħda u awtomatikament ħattellagħlek jekk hu pereżempju l-Audi jekk il-kompjer kollox ta' dak il-ġurnata. Iva. Illum aħna naqra aware iktar minn qabel tad-data protection u dal-ħafna affarijiet. Kemm ngħaddu hekk għax mhix issue kbira fil-brevjar fil-verità ma nużawx data partikolari ta' persuni, imma taf li meta tinstall l-application ħafna drabi tellgħalek dawk it-terms and condition li inti trid taċċetta jew tirriġetta li ħajkun fiha ma jkunx fiha. Iva, l-app mhux se jkun fiha terms and conditions, l-ewwel nett għax id-data li ħadd titlob mhumiex data personali huma data ta' location, ta' dioċesi fejn tgħix u ta' knisja li inti tixtieq tabbina magħha. U ta' istitut reliġjuż jekk inti tappartieni għal wieħed minnhom. Ma nqis li huma data sensittivi u personali ħafna u għax l-app ma taqsamhomx dawn id-data ma' ħadd. Dawn l-app tużhom internament biex ittellalek it-talb propju tiegħek u li tixtieq inti. Għalfejn, pereżempju San Franġisk, jiena bħala patri niċċelebraħ bħala solennità. Imma il-kumplament tan-nies u Malta jiċċelebraw bħala tifkir obbligatorja. Jekk l-app ħajkollha dan il-kriterju OFM li ħadd titlaleb bħala solennità. Ma tilħadd ieħor ma titlallux bħala solennità għal daqshekk biss jintuża din id-data u jgħid biss personali fuq it-tablet jew il-mobile tiegħek biss. Sewwa ġifi dawk reliġjużi li ħajpersonalizzaw jekk hux OFM jew xi ordni oħra. Għal-like jew għan-nies li jixtiequ jitolbuh x'inhi l-option li jridu jażlu? Id-dioċesi ta' Malta jew id-dioċesi ta' Għawdex. Tajjeb. Għax kemm hekk hemm festi propi, pereżempju Malta għandna l-festa tal-Katedral fit-tali ġurnata, Għawdex għandhom il-festa tal-Katedral f'ġurnata oħra, jew il-Madonna ta' Pinu, għal Għawdex hija solennità għalina mhijiex. Allura billi tażel id-dioċesi jekk ma tażilhomx. Ikollok l-options kollha u tażel inti dak il-ħin. Tajjeb, l-aħħar mistoqsija forsi l-iktar waħda bażika ħanejtek, ġifieri l-application tista' tinstalla naturalment fuq mobile jew tablet. Ma kif nafu għandek l-Android dak li jaħdem bil-Windows u għandek l-Apple. Tajjeb, dawk li huma iPhone, iPad, etc. I kompatibbli ma' tnej l-app għalissa le kif? Mela, jiena fukajt fuq Android għax dak huma li għandi, jiena naħdem b'Android. Dejjem kelli x-xewqa li tkun available għall-iPhone, imma għalissa maħabba kwistjonijiet burokratiċi ma rnexxilix naċċessa s-sistema tal-Apple biex nagħmel ġifieri quddiem nittama li tkun available għall-iPhone u l-iPad imma għalissa hija available għall-Android biss. Sewwa, ġifieri qed naħdmu fuqha. Ejwa. Tajjeb, zadattant fil-frattemp minn ma jixtieqx juża l-application min juża l-Apple dejjem jista' juża il-website u ċekk il-lajkos li ħadd tibqa' available, ġifieri tajjeb li ngħidu li ħadd tibqa' available biex dejjem tkun aċċessibbli għal kulħadd. Father Walter, grazzi ħafna, mhux biss tal-li kont magħna llum, imma ta' dan ix-xogħol kbir li ħadd fuq il-brevjar, żgur li ħajkun ta' ġid għal ħafna nies. Grazzi Glenn anke ta' dan l-ispazju, hekk nittama li kull min juża din l-app ikun jista' hekk jarfa' ruħu l fuq lejn Alla u jrodlu ħajr.